U maħda xillel fil-persuni li għedini fiċċu xoħal f-pajizna. Dan joħroġ mill-axħar Labor Force Survey publikati tlieta mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Il-Labor Force Survey juri li l-ikbar numru ta' nies ifittxu xogħol, 3,700, huma żgħażagħ ta' taħt il-25 sena. Fl-aħħar sena żgħażagħ ta' bejn il-25 u l-34 sena jfittxu xogħol żdiedu b'7%. Nofs dawk li qegħdin ifittxu xogħol ilhom jagħmlu dan għal sena jew iktar. Mill-aħħar Labor Force Survey jirriżulta li dħul medju f'pajjiżna huwa ta' 15,600 euro fis-sena. 86,700 persuna jew 6 minn kull 10 ħaddiema Maltin-Għawċin għandhom dħul inqas minn dak medju. 42,000 ħaddiema għandhom dħul ta' ftit aktar minn 11,000 euro.